Fil-ġimgħat li ġejjin il-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta se jaslilha ajruplan ġdid ieħor li se jieħu post ajruplan ieħor mill-antiki. Dan se jkun it-tieni ajruplan ġdid għall-Air Malta fi ftit ġimgħat matul dan is-sajf. Fil-fatt ix-xogħlijiet fil-fabrika tal-Airbus għaddejjin ġmielhom qabel dan l-ajruplan jaqbad triqtu lejn pajjiżna. Dan se jkun it-tielet ajruplan tal-għamla tiegħu għall-Air Malta illi qiegħda tinvesti f'ajruplani aktar ekonomiċi u li ħamġu ferman għas l-ambjent ta' madwarna. Il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi tkellem dwar il-viżjoni tal-Air Malta li tibdel il-flotta tagħha għal ajruplani aktar ekonomiċi. Iddeċidejna li l-ajruplani jinbidlu kollha. Fil-fatt s'issa diġà bidilna żewġ ajruplani tat-tip Airbus A320 Neo li huma effiċjenti, jaħlu xi 26% inqas fuel u jagħmlu ħafna inqas storbi wkoll. U għall-ambjent qed jagħtu kontribut importanti wkoll. Minn hawn ftit ġimgħat oħra jasal it-tielet ajruplan tat-tip 320 Neo, ajruplan sabiħ, ajruplan ġdid fjamant li l-Air Malta se tkun tista' toffri servizzi ġodda fuq ukoll. Il-Ministru Mizzi qal li l-viżjoni tal-Air Malta issa hija li ttir lejn destinazzjonijiet barra mill-Ewropa, lejn postijiet il-bot minn pajjiżna. Għaldaqstant il-ħsieb huwa li tinvesti f'ajruplani li jkunu jistgħu jtiru lejn destinazzjonijiet barra mill-kontinent Ewropew. Il-ħsieb tagħna bħala Air Malta huwa li iva nkabbru ir-rotot Ewropej, insaħħu fin-Nord Afrika fil-fatt se nibdew il-Kajr minn hawn ftit ġranet oħrajn, però lil minn hekk inservu wkoll bħala opportunistic hub biex ngħidlek għal sab-Saharan Afrika tinħarsu lejn il-Ghana pereżempju u nħarsu wkoll lejn destinazzjoni ġodda bħal New Delhi u Mumbai. L-investiment f'ajruplani u rotot ġodda li qiegħda ttir lejhom l-Air Malta huma kruċjali biex il-linja nazzjonali tkompli s-suċċess li kisbet fl-aħħar snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.